Eżis kollegi, is-sena tajba. Fil-bidu ta' sena ġdida ta' ħidma, tajjeb li nġeddu l-impenn tagħna l-koll li nservu lil pajjiżna billi naħdmu għal paċi ma' pajjiżi oħra, favur id-dialogu u r-rispett biex intejbu l-għejxin tal-poplu tagħna u nollu ġieħ pajjiżna billi f'dak li ngħidu u nagħmlu nkunu ta' unur għal pajjiżna. Inservu lil pajjiżna. Dmirna hu li nselvu lil Maltin u lil Awċin f'pajjiżna stess u l-bot minn xtutna. Għandna Maltin u Awċin jgħixu barra mill-Gżejjer tagħna kważi daqskemm għandna jgħixu hawn. Dmirna li nservuhom, dmirna li fit-tfassir u fit-tħaddim tar-relazzjonijiet tagħna mal-bqija tad-dinja naħdmu biex nilħqu l-aktar qbil wiesa li nistgħu f'pajjiżna. Dmirna li naħdmu ma' ministeri oħra u mal-imsieħba soċjali u s-soċjetà ċivili għal ġid komuni tal-poplu tagħna. Favur il-paċi mal-pajjiżi l-oħra. Dmirna li niżviluppaw rabtiet għal ġid u fil-paċi mal-ġirien tagħna fl-Ewropa, fil-Mediterran, fl-Afrika u mal-akbar numru possibbli ta' pajjiżi, anke dawk li jkollhom xi jgħidu ma' xulxin biex ngħinu ntejbu l-ħajja tal-poplu tagħna. Bħal pajjiżi oħra għandu jkun possibbli wkoll għalina li jkollna kummerċ anke ma' dawk il-pajjiżi li mhux bil-fors naqblu mal-politika tagħhom. Għalhekk nilqgħu ħafna l-ftehim li sar dwar l-investiment u l-kummerċ bejn l-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina dan l-aħħar. Nilqgħu wkoll l-iżvilupp fl-aħħar jiem ta' ftehim bejn il-pajjiżi kollha tal-Golf Arbi imsieħba fil-Kunsill għall Kooperazzjoni tal-Golf. Aħna ma rridu nweġġgħu lil ħadd, imma lanqas irridu li ħadd ieħor iweġġagħna. Nilqgħu wkoll il-ftehim dwar il-kooperazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit wara Brexit. Fl-interess tagħna li l-akbar numru possibbli ta' pajjiżi jsibu mod kif jgħixu flimkien minkejja d-differenzi li jistgħu jkollhom bejniethom u li jsolvu dawn id-differenzi u t-tilwim b'rispett lejn il-liġi internazzjonali u l-ispirtu ta' kompromess flok bl-armamenti u bil-konfrontazzjoni. Ħidmietna hi mmexxija mill-valuri tan-newtralità, tal-politika favur il-paċi u d-diżarm u li ma nintużawx fil-gwerer kontra ħadd ieħor u ma nidħlu fl-ebda alleanza militari ta' pajjiżi oħra. Fl-istess ħin, in-newtralità tagħna ma tfissirx indifferenza għal dak li qed jiġri madwarna. Fid-dinja tal-lum fejn il-mezzi ta' komunikazzjoni għamluna ġirien ta' kulħadd, dak li jiġri fil-bot u iżjed fil-Mediterran malajr jaħbad ma' xtutna. Fil-ħidma tagħna rridu nużaw b'mod iżjed effettiv dawn il-mezzi. Irridu nagħtu każ il-ħin kollu dak li qed jiġri fil-bqija tad-dinja u kif dan jolqotna kemm fil-Gżejjer tagħna u madwar id-dinja u nieħdu l-passi meħtieġa. Rridu nħarsu lil anfusna minn forom ġodda ta' attakki u aggressjoni bl-internet, minn invażjonijiet bla vapuri u l-ajruplani tal-gwerra. Biex intejbu l-għejxien tal-poplu tagħna. Irridu naħdmu ma' ministeri oħra u ma' settur privat biex nattiraw aktar investiment u nkabbru l-kummerċ u ngħinu fl-isforzi ta' azjendi Maltin barra minn xtutna biex jitkattar il-ġid u jinħoloq iżjed xogħol f'pajjiżna. Nagħtu semna kontra t-terrorizmu, il-kriminalità ekonomika internazzjonali bħat traffikar tal-bnedmin, taż-żejt, tal-armi, tad-drogi u l-ħasil tal-flus. Nagħtu semna biex insalvaw il-pjaneta tagħna medda mit-tibdil fil-klima u naħdmu ma' pajjiżi oħra biex innaqsu r-rata maġla li biha qed tisħon il-klima għax inkella se noħolqu problemi kbar għal dawk li qed jitwieldu llum. Jekk ma nbidlux ir-rotta se jsibu dinja biżjed nixfa b'anqas ilma għall-produzzjoni tal-ikel meta l-popolazzjoni se tkompli tikber u iżjed inħawwi fid-dinja fejn mhux se jkun possibbli iżjed għal bnedmin jgħixu għax jew se jitla l-baħar jew se jinfirex iżjed id-deżert. Dan iwassal għal iżjed konflitti u iżjed pressjoni biex iżjed nies jitilqu minn fejn qegħdin anke b'immigrazzjoni irregolari. Nappoġġjaw il-promozzjoni tal-kultura, l-ilsiem Malti u t-talent lokali f'pajjiżi oħra u ngħinu biex ikun hemm kooperazzjoni f'dawn l-oqsma ma' pajjiżi oħra. Nieħdu sehem f'ħidma tan-Nazzjonijiet Magħquda, tal-Unjoni Ewropea, il-Kunsill tal-Ewropa, l-Unjoni għall-Mediterran u tal-Commonwealth favur id-demokrazija, id-drittijiet umani
u l-iżvilupp sostenibbli. Naħdmu biex fl-Unjoni Ewropea niksbu kemm nistgħu fondi u nonfquhom bl-aħjar mod. Inkunu attivi fit-tfassil tal-politika Ewropea u naħdmu ma' pajjiżi sħabna biex l-Unjoni Ewropea tieħu d-direzzjoni li tkun ta' ġid għalina. Naħdmu biex ir-regolamenti Ewropej jippromuovu wkoll il-ġid nazzjonali tagħna biex iċ-ċittadini u l-kumpaniji Maltin igawdu mill-ġid u l-opportunitajiet tas-suq Ewropew. Favur id-dialogu u r-rispett. Naħdmu ma' pajjiżi oħra favur li nirrispettaw kulturi, razzezz, reliġjonijiet u ċiviltajiet differenti u nsibu modi kif ngħixu flimkien flok neqirdu lil xulxin. Ħafna mill-isfidi tal-lum bħall-emerġenza tal-klima, is-sigurtà, il-kriminalità ekonomika internazzjonali, il-ħarsien tal-liġi internazzjonali, l-iżvilupp tal-ħiliet teknoloġiċi, il-ħarsien tad-drittijiet umani, l-immigrazzjoni, pandemiji bħal COVID-19, it-terrorizmu, it-tixrid tal-mibeda u tal-aħbarijiet folots u tarif żbaljat bl-internet, it-teddida mill-armi nukleari u armamenti ġodda robotiċi huma bla frontieri u l-ħidma dwarhom trid issir ma' pajjiżi oħra għax l-ebda pajjiż ma jista' jsib tarfhom waħdu. Aħna rridu nħadmu il-prinċipji tan-Nazzjonijiet Magħquda favur il-paċi, l-ugwaljanza bejn l-istati, favur id-drittijiet tal-bniedem u favur il-kooperazzjoni internazzjonali u fejn it-tilwim jinstab tarfu madwar il-mejda tan-negozjati fuq il-kamp tal-battalja. F'dinja fejn il-kbar u dawk b'saħħithom iridu jimponu lilhom infushom mhux faċli għal pajjiż ċkejken jimxi dejjem fit-triq li jaqbel għall-poplu tiegħu. Imma m'għandniex naqraw qalbna. Fl-istess ħin nemmnu li nistgħu nħobbu lil pajjiżna u lill-poplu tagħna bla ma nobodu jew nagħmlu ħsara lil pajjiżi oħra u popli oħra. Inkunu xempji ta' unur għal pajjiżna. Wasalna fejn wasalna għax ta' qabilna kellhom il-kuraġġ joħolmu u jaħdmu għar-realtà li jagħmluna pajjiż indipendenti, repubblika, bla bażijiet militari, neutrali u membri tal-Unjoni Ewropea u li ngħixu f'demokrazija filwaqt li noħolqu l-ġid u x-xogħol għat-titjib tal-ħajja tal-poplu tagħna u dawk li jgħixu f'dawn il-gżejjer. Fuq kollox, bl-imġiba tagħna u bil-ħidma tagħna nollu ġieħ pajjiżna u naraw li l-kwalitajiet sbieħ tal-poplu tagħna ikunu magħrufa fil-bqija tad-dinja. Grazzi tal-ħidma tagħkom għal ġid. Is-sena tajba mill-ġdid.